Il-kap nazzjonalista Alex Borch ikkonferma mal-mikrofonu ta' One News li l-espert tiegħu dwar il-pompa tal-fuel tal-Mediterran, Oliver Cini, mhuwiex inġinier u lanqas għandu warrant. Kontrarju għal dak li kien iddikjara ftit jiem qabel fejn qal li Oliver Cini hu inġinier espert fis-settur marittimu, waqt li kelliema ewlenin tal-Partit Nazzjonalista stess ukoll ftaħru bil-pariri tiegħu bħala inġinier bħal kap stess. Biex tkun inġinier f'pajjiżna jrid ikollok warrant skont l-dwar l-inġiniera, kapitlu 321 tal-liġijiet ta' Malta. Sempliċi riċerka fuq l-aktar lista riċenti tax-xahar li għadda tal-inġinieri bil-warrant isem Oliver Cini ma jinstab imkien. Inti tikkonferma li l-espert li qedlu inti Oliver Cini huwa inġinier? Oliver Cini huwa marine engineer li huwa differenti minn inġinier propju illi Marine engineer tikkonferma ħadi. Marine imma li huwa differenti mill-inġiniera mhuwiex warranted engineer bħal l-inġinier l-oħrajn. Qed insaqsik għaliex fuq ir-reġistru tal-warrants m'hemmx Oliver fuq il-warrants tal-inġinier. Fuq il-warrants tal-inġinier m'hemmx miktub Oliver Cini. Għadik kif ġejt fi kliem, għatlek li mhux tal-warrants m'għandux x'aqsam mal-inġinier. Minkejja dan f'konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa l-oħra id-deputat nazzjonalista Ivan Castillo ma rridx jgħid min huma l-esperti li fasslu l-proposta nazzjonalista tal-pompa tal-petrol fuq il-baħar, ħlif li semma lil Cini li baqa' jsejjaħlu inġinier. Min ftit wara jirriżulta li sezzjonijiet tal-medja indipendenti bdiet tindaga fuq il-kredenzjali ta' Cini u anke ntbagħtu mistoqsijiet lil Partit Nazzjonalista dwar jekk dan hux juża l-professjoni ta' inġinier b'mod manipulattiv, la darba fil-verità mhuwiex inġinier. Kien hawn li l-Partit Nazzjonalista ordna lil Cini biex jagħti xturu u jneħħi l-kelma inġinier minn quddiem ismu, inkluż f'materjal propagandistiku li kellu fuq il-medja soċjali. Minkejja dan One News għandu f'idejh materjal li laħaq ippubblika Cini fejn isejjaħ lilu nnifsu inġinier u espert ta' Alex Borch u wara meta kien obbligati neħħi kull referenza għal professjoni ta' inġinier biex ma jinqabadx. Sa dan it-tant f'konferenza tal-aħbarijiet separata il-kap nazzjonalista iddikjara li mhux jikdeb minkejja stqarrijiet preċedenti fejn baqa' jikkontradixxi lilu nnifsu. Meta qed tikdeb fuq sempliċement mhux qed nikdeb.